Daħal fit-tielet ċar is-servista TokTok għall-anzjani sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-qadi ta' kuljum u jkollhom aktar aċċess għal servizzi u għal attivitajiet soċjali. Dan il-proġett pilota preżentament qed jitħaddem fil-gżira, il-Musta u ż-Żurrieq. Dan is-servizz ta' trasport intlaqa' sew mill-anzjani li issa jistgħu jserħu moħħhom minn servizz ta' trasport saċ-ċentru tar-raħal meta ma jkunux jistgħu jaslu bil-pass. Tkellimna ma' Joseph Abela li qalilna kif is-servizz u ta' għajnuna kbira għalih sabiex jagħmel il-qadi ta' kuljum peress li jgħix waħdu. Importanti kellek bżonn minn ma trejt tinżil l-awlajn iċ-ċentru tar-raħal, jew forsi tmur tixtri, jew teqeda bil-barġa, għaw il-klinik jew tiġi għand l-ispiżjon. Sibu eċċellenti ħafna, jan għalija ġiet iċ-ċirrosa fuq il-kajk. Is-sur Abela ta' 62 sena spjega kif is-sitwazzjoni nbidlet minn dik li kien jesperjenza sa ftit ta' xhur ilu. Parroħ tal-Purgatorju tistanna xi ħadd forsi jwaslik. Jien kellek daħħal idek fil-but u ċappil għal taksi. U skont is-sur Abela, ħbieb tiegħu li jagħmlu użhom is-servizz f'lokalitajiet oħra kellhom kliem ta' apprezzament. Kellemt ħabib tiegħi miż-Żurrieq. L-istess jużuh, għalli l-istess poli, għalli dinem il-kuxxo. Is-sur Abela wara x-xewqa li anzjani f'lokalitajiet oħrajn jibdew igawdu minn dan is-servizz. Għala u l-musta, bħolli sejbu sawa, għalfajna postijiet oħra ma għandim xie kellim is-servizz u kiel. Għazak n-nittajan, għalija sawa jgħamil jistendej il-servizz postijiet oħra. Mindu dan is-servizz daħal fis-seħħ f'Ottubru li għadda, id-domanda komplett tiżdied minn ġimgħa l-oħra, tant li bħalissa qegħdin jiġu offruti l fuq minn 120 vjaġġ fil-ġimgħa. L-anzjani jistgħu jagħmlu użu minn dan is-servizz sabiex ikunu jistgħu jattendu bost appuntamenti bħal dawk tal-banku tal-poliklinici, kif ukoll biex jixtru mill-ħwienet jew mill-monti u anke biex imorru l-knisja jew saċ-ċimiterju. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.